Dar Emmaus, id-dar Fawdex li toffri kenna l-vittmi ta' vjolenza domestika se tkun qed toffri iktar għajnuna soċjali, emozjonali u psikoloġika lir residenti tagħha grazzi għal ċentru ta' riżorsi ġdid fil-pjan terran tad-dar. Dan ingħata dispożizzjoni tal-Ministeri għal Fawdex u dak għal familja u solidarjetà soċjali permezz ta' sħubija bejn gvern u privat mal-Fondazzjoni Kennu Tama li tmexxi d-dar. Ftehim li jfisser ukoll li d-dar se tkun immexxija minn bord amministrattiv. Ħsibna aktar illi mid-dar fejn qegħdin peress li hawn potenzjal kbir, nistgħu wkoll naċċettaw nies oħrajn sabiex dawn homeless, nies li m'għandhom saqaf fejn joqogħdu, nies ixini l-problema tagħhom nilqewhom hawnhekk fih dana bħala emergency shelter ħalli wara li nistudjaw l-istorja tagħhom mill-banda l-oħra nippruvaw naraw ukoll kif dawn in-nies inkunu nistgħu nagħnuhom ħalli bil-mod il-mod jerġgħu jintegraw ruhom. Permezz ta' dan Dar Emmaus se tmur lil hinn mill-kien temporanju li toffri lil vittmi ta' vjolenza domestika. Bl-għajnuna psikoloġika dawn ir-residenti issa jkunu lesti biex jaffaċċjaw l-isfidi tad-dinja wara li joħorġu mid-dar. Dan huwa l-għan prinċipali taċ-ċentru ta' riżorsi tal-familja jew shelter ta' emerġenza li l-vittmi jintegraw mill-ġdid mas-soċjetà wara li jibdew paġna ġdida u f'saħħitha f'ħajjithom. Inti trid il-persuna li tkun il-vittma mhux biss inti tagħtiha kenn imma wkoll tagħtiha tama illi llum għada jew pitada inti issewwi l-ħsara illi għamilha ħadd ieħor u terġa' tagħtiha it-tama illi tgħix ġo soċjetà. Dan il-bżonn ta' għajnuna emozjonali lil vittmi kien ilu jinħass minn l-Fondazzjoni Kennu Tama fetħet id-dar fl-2014 fejn id-domanda għal din it-tip ta' għajnuna kienet ferm ikbar milli Dar Emmaus setgħet toffri dak iż-żmien. Din hija wirja oħra li s-saħħa u s-sigurtà tal-familji hija impenn ewlieni ta' dan il-gvern. Ħankunu qegħdin ukoll impenjati nimxu l-qudiem biex niftħu ċentri oħra servizzi ġodda għal ġid tal-persuni u l-familji Awċin u Maltin u anka illi naraw illi l-għajnuna lill-familji tkompli titmexxa l-qudiem bħala parti mill-politika ta' dan il-gvern.